l-għaqda tagħhom ma' Marija fil-misteru tal-inkarnazzjoni. U din hija l-bażi, skont Montfort, tal-relazzjoni tagħna ma' Marija. Hija l-bażi għaliex aħna għandu jkollna devozzjoni lejn il-Madonna. U kif ħanaraw li se jgħallem Montfort aktar il-qudiem niġu għaliha, Montfort id-devozzjoni lejn il-Madonna jesprimiha taħt aspett partikolari dik li jsejħilha l-konsagrazzjoni lil Ġesu f'Marija. Nitkellmu fuqha aktar qudiem. Mis-sem ta' Marija fil-mument tal-inkarnazzjoni, Montfort imbagħad jaqbes għas-sem ta' Marija fit-tqaddis tal-erwieħ. Importanti li nifhmu hekk din il-qabża li Montfort qed jagħmel. Montfort qed jgħid hekk isma' jgħid illi sakemm Ġesu jerġa' jiġi, din id-dimensjoni fit-tagħlim ta' Montfort, it-tieni miġja ta' Kristu hija dimensjoni ħafna importanti. Hija dimensjoni li narawha toħroġ f'diversi momenti, f'diversi aspetti, għandha diversi sfumaturi u tolqot diversi kantunieri tat-tagħlim tiegħu biex ngħid hekk. Qiegħed il-background ta' dak ħafna mill-affarijiet li huwa jgħid u li jgħallem. U ġustament, għaliex aħna bħala Knisja aħna qegħdin nistennew it-tieni miġja ta' Kristu. Ħafna drabi din insewa aħna naħsbu li qegħdin ngħixu hawnhekk u naraw x'nagħmlu. Aħna qed nistennew il Ġesu jerġa' jiġi. Ma nafux meta. Jista' jiġi llum, jista' jiġi għada, ma Ġesu se jerġa' jiġi. U allura aħna kif nipretkaw anke fih dan il-qudiesa pereżempju wara konsagrazzjoni ngħidu inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Aħna qegħdin f'din il-fażi ta' stennija tat-tieni miġja ta' Ġesu tal-parusija. Allura Montfort jinsisti tisma' sakemm aħna qegħdin nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi, it-Trinità Qaddisa tkompli taħdem fina kif ħadmet fl-ewwel miġja ta' Ġesu. Jgħid kif seħħet l-ewwel miġja ta' Ġesu, it-Trinità tkompli taħdem tkompli tħaddem l-istess pjan li ħadmet fl-ewwel miġja ta' Ġesu bistennija għat-tieni miġja tiegħu. Allura Montfort qed jgħid kif il-missier li benu l-Ispirtu ħadmu fl-ewwel miġja ta' Kristu bħala Alla Trinità, hekk ikompli jaħdmu f'din il-mixja tagħna għat-tieni miġja ta' Ġesu. Allura f'dan id-dawl illi Montfort jara ir-relazzjoni li Marija għandha fit-tqaddis tal-erwieħ. Jekk Marija kellha sem fl-ewwel miġja ta' Kristu, Marija jkollha sem fit-tieni miġja ta' Kristu. U Montfort jerġa' jagħmel riflessjoni fuq il-missier li benu l-Ispiritu Santu f'dan id-dawl fit-tqaddis tal-erwieħ fir-relazzjoni ma' Marija. U Montfort jgħid hekk, il-missier poġġa l-grazzi tiegħu kollha u niftakru li l-ikbar grazzja lill-missier tagħna huwa Ibnu Ġesu. Ibnu Ġesu huwa l-grazzja vera tal-missier. Daw poġġihom f'Marija bħala t-teżoriera tal-mulej li minna jieħdu il-bnedmin kollha. Hekk il-missier l-ikbar grazzja jenna f'Ġesu. U f'Ġesu hemm kollox. Issa jekk f'Ġesu hemm kollox huwa l-ikbar grazzja tal-missier. Poġġih f'Marija, allura Montfort jgħid li Marija f'din istennija tagħna t-tieni miġja ta' Ġesu hija t-teżoriera tal-mulej. Fiha il-missier poġġa kollox. U l-missier ikompli Montfort jgħid irid li kull min għandu lilu b'missieru għandu jkollu lil Marija b'ommu. San Bernard ta' Clairvaux niġi ħafna qabel Montfort, minnhom jgħid ma jistax ikollok l-Alla b'missierek jekk ma jkollokx il-Marija b'ommok. U allura Montfort jgħidilna f'din it-tieni miġja ta' Ġesu fit-tħejja tagħna liha l-ulied veri ta' Alla għandhom l-Alla l-missier b'missierhom u lil Marija b'ommhom. Min m'għandux il-Marija b'ommu jinsisti Montfort m'għandux il-Alla b'missieru għatalim statements ħafna qawwija eżistijaj li forsi għal-bidu għet jista' jixxokkja ruħu għaliex kuntant għandna kif ħanibdew naraw bil-mod li dejja isa Marija hija optional. Taf x'in tista' tażilha, tista' ma tażilix.
anka ċerti talim ta' knejjes mhumiex insara kattoliċi illi anka għandna f'pajjiżna li nisimgħu jitkellmu fuq it-television f'laqat li jorganizzaw meta l-Madonna jpoġġuha kompletament fil-ġemp isa qiegħda hemmhekk fis-supermarket jekk trid tixtri jekk le. Montfort jurina li Marija mhijiex optional kif naraw iktar qudiem. U allura hekk qed jurina illi isma' il-missier tagħna daw il-grazzi kollha f'Marija l-ikbar grazzja huwa Ġesu u jekk l-ikbar grazzja li hu Kristu tajinna permezz ta' Marija, il-grazzi l-oħrajn fi Kristu jibqa' jagħtihomna permezz ta' Marija lek insejħu anke medjatriċi tal-grazzja l-omna Marija. Liben jgħidilna ħalla l-merti kollha tal-ħajja u l-mewt tiegħu u l-virtwit tiegħu f'idejn Marija. U għalhekk hu għamilha t-teżoriera ta' dak kollu li rċieva mingħand il-missier. Minħabba f'hekk huwa permezz tagħha li huwa jagħti l-ħniena, il-mert, il-virtujiet u l-grazzi tiegħu lill-Rebieħ proprju dan li kont qed ngħid dwar Marija bħala il-medjatriċi. Ikompli għallimna Montfort meta jgħid li bħalma Liben ir-ras tal-ġisem mistiku li hu l-Knisja, nerġa' nfakkarkom it-talim ta' San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 12 meta l-Knisja qabilha bħala ġisem wieħed u Ġesu r-ras ta' din il-Knisja. Jgħid bħalma l-ġisem bħalma Kristu li hu r-ras tal-ġisem tnissel permezz ta' Marija, hekk ukoll il-membri tal-ġisem mistiku konsegwenza neċessarja, jinsisti Montfort, iridu jitnisslu wkoll permezz ta' Marija. Kif tnislet ir-ras, irid jitnissel il-bqija tal-ġisem. U Ġesu, kif jgħid Sant Wistin, Kristus sieħ huwa r-ras maquta mal-ġisem. Allura f'din it-tieni miġġija tal-mulej Ġesu, Marija għandha dan is-sem li tkompli twellet biex ngħidu hekk lilna fi Kristu. Tkompli twellet lilna f'Alla. Il-maternità illi Marija rċeviet minn fuq is-salib hija tkompli teżerċita fil-ħajja kollha tagħna sabiex twellidna dejjem f'Ġesu. Montfort ukoll imbagħad irrifletti dwar ir-rwol ta' Marija frabta mal-Ispiritu Santu bitħejja din it-tieni miġġija ta' Ġesu tqaddis tal-Erbieħ. U jgħallem l-Ispiritu Santu ħalla f'idejn Marija l-arusa tiegħu id-doni kollha. Ħallija tqassamhom lil min triti, kemm triti, kif triti u meta triti. L-Ispiritu jagħtina kull don permezz ta' Marija. Dan huwa l-premessa ta' Montfort kienet illi l-Ispiritu Marija maqudin ħaġa waħda u l-Ispiritu tagħna sawwar il-Ġesu fl-imkienu permezz ta' Marija u Ġesu huwa l-ikbar grazzja li l-Ispiritu jagħtina lura anke l-grazzi d-doni kollha jibqa' jagħtihomna fl-imkien u permezz ta' Marija fil-mixja tagħna biex nistennew il-Ġesu jiġi u aħna nissawru aktar fih. L-Ispiritu jgħallem Montfort jaħdem fina permezz ta' Marija. E kif l-Ispiritu wettaq l-aqwa ħidma tiegħu l-inkarnazzjoni ta' Ġesu fl-imkienu permezz ta' Marija huwa jkompli wettaq il-ħidma tiegħu fl-Erbieħ fl-imkien u permezz ta' Marija. Għalhekk meta Marija taqbad l-ruħ tagħha f'xi ruħ, l-Ispiritu Santu jkun jista' jaħdem l-isbeħ ġubijiet tal-grazzja ma' Marija f'dik ir-ruħ. Kemm għandna bżonn nifhmuh dal-punt u dan l-aspett li huwa essenzjali ħafna. Li Marija u l-Ispiritu jaħdmu fl-imkien għat-qaddis tagħna. Bħalma fl-imkien ħadmu biex ngħidlek biex għandna lil Ġesu. Ġesu ma ġiex biss permezz tal-Ispiritu, Ġesu ma ġiex biss permezz ta' Marija, ma permezz tal-Ispiritu Marija. U hekk ir-ruħ tagħna titnissel fi Kristu kontinwament. U għalhekk li l-formazzjoni u l-edukazzjoni tal-qaddisin il-kbar Montfort jgħid ma speċjali dak li se jiġu fl-aħħar ta' żminijiet ħadd tkun imħollija f'idejn Marija. Għax hija biss flimkien mal-Ispiritu Santu tista' twettaq dawn l-ġubijiet fir-ruħ il qudiem nitkellmu min huma daw il-qaddisin tal-aħħar żminijiet. Imma jgħid li qaddisin il-kbar ikunu msawrin mill-Ispiritu u minn Marija u din naraw anke fl-ikbar qaddisin f'moħħi jiġini Ġwanni Pawlu II u Padre Pio tagħna l-Kapuċċini, żewġ qaddisin li verament Marija kienet preżenti f'ħajjithom. U nagħlaq bl-aħħar riflessjoni ta' Montfort fuq din l-xhur quddiem nkomplu nitkellmu. Meta l-Ispiritu Santu jsib l-arusa inseparabbli tiegħu Marija fir-ruħ huwa jfittex jaħdem fiha u jagħtiha l-grazzi tiegħu b'ġenerożità kbira daqskemm
Isib lil Marija f'dik ir-ruħ. Meta l-Ispirtu Santu ma jsibx il-Marija fir-ruħ huwa ma jagħmilx ġubijiet kbar f'dik ir-ruħ. Iktar mela ma nkunu ma' qudiem ma' Marija, iktar l-Ispirtu se jaħdem fina bitħejja għal din it-tinimiġġja ta' Ġesu. Hekk illum mela rajna s-sem ta' Marija fl-inkarnazzjoni skont it-tagħlim ta' Montfort u s-sem ta' Marija fit-tqaddis tal-erbieħ. Jalla nożżuhom f'qalbna u ngħixuhom u jekk nagħmlu dan il-mulejja tinaslim.